Kapitlu 13. U Teraħ ħal l-ibnu Abram u l-nepotieħ Lot bin Haran u l-Saraj, mart ibnu Abram, u l-dawk kollha ta' daru. U mar magħhom minn Ur il-Kaldin biex imorru fl-art ta' Kanan. U meta waslu sa fejn l-art ta' Haran huma baqgħu hemm, għax kienet art tajba ħafna għal mera u kbira biżżejjed għal dawk li kienu marru magħhom. U l-poplu tal-art ta' Haran raw li l-Abram kien sewwa u dritt ma' Alla u mal-bnedmin, u li Jaħwe Alla tiegħu kien miegħu. U xi wħud min-nies tal-art ta' Haran marru u naqdu ma' Abram. U hu għallimhom l-istruzzjonijiet ta' Jaħwe u l-modijiet tiegħu. U dawn l-irġiel baqgħu ma' Abram fid-dar tiegħu u baqgħu maqudin miegħu. U Abram baqa' fl-art 3 snin. U wara tmiem ta' 3 snin Jaħwe der lill-Abram u qallu: Jien Jaħwe li ħriġtek minn Ur il-Kaldin u ħlistek minn idej l-edewwa tiegħek kollha. U issa mela jekk tisma' mill-leħni u żomm il-kmandamenti, l-istatuti u l-liġijiet tiegħi, jiena nġiegħel lill-edewwa tiegħek li jaqgħu quddiemek. U jien inkattar in-nisel tiegħek bħal kwiekeb tas-sema, u jien imbierek kull ma jagħmlu jdejk u ma jkun jonqsok xejn. Qum issa u aqbad lil martek u dak kollu li appartjeni lilek u mur fl-art ta' Kanan u jien imbierkek. U qam Abram minn hemm u ħal il-martu u kull ma kien jappartjeni lilu u mar fl-art ta' Kanan kif kien qallu Jaħwe. U Abram kellu 50 sena meta telaq minn Haran. U Abram ġie fl-art tal-Kanan u għammar f'nofs il-belt. U hemm rama l-arix tiegħu fost ulied Kanan, l-abitanti ta' dik l-art. U Jaħwe der lill-Abram meta ġie fl-art ta' Kanan u qallu: Din hija art li għad nagħti lilek u lin-nislek għal dejjem, u nagħmel lin-nislek bħal kwiekeb tas-sema, u nagħtik bwirt lin-nisel tiegħek l-artijiet kollha li int qiegħed tara. U Abram bena artal fil-post fejn Alla kien kellmu. U Abram sejjaħ hemm isem Jaħwe. U f'dak iż-żmien, wara tmiem ta' 3 snin mindu Abram kien ilu jammar fl-art ta' Kanan, f'dik is-sena miet Noe, li kienet 58 sena fil-ħajja ta' Abram, u l-jiem kollha li għex Noe kienu 950 sena. U miet. U Abram għammar fl-art ta' Kanan, u martu u dak kollu li kellu, u dawk kollha li marru miegħu flimkien ma' dawk li naqdu miegħu min-nies ta' dik l-art. Imma Naħor ħu Abram u Teraħ missieru u Lot bin Haran u kull ma kellhom għamru f'Haran. Fil-5 sena mindu Abram kien ilu jammar fl-art ta' Kanan, il-poplu ta' Sodom u Gomorra u l-bliet kollha tal-pjanura rrevellaw kontra l-ħakma ta' Kedorlaomer, sultan ta' Elam, għax is-slaten kollha tal-bliet tal-pjanura kienu servaw lil Kedorlaomer għal 12 sena u kienu jagħtuh taxxa fis-sena. Imma f'dawk il-jiem fit-13 sena irribellaw kontrih. U fl-10 sena mindu Abram kien ilu jammar fl-art ta' Kanan kien hemm gwerra bejn Nimrod, sultan ta' Sinar, u Kedorlaomer, sultan ta' Elam. U Nimrod ġie biex jiġġieled ma' Kedorlaomer u biex irrażnu. Għax dak iż-żmien Kedorlaomer kien wieħed mill-prinċpijiet tal-eżerċiti ta' Nimrod. U meta n-nies fit-torri kienu tferxu kollha u dawk li kien fadal kienu wkoll ixxerdu fuq wiċċ l-art, Kedorlaomer mar fl-art ta' Elam u ħakem fuqha u rrebella kontra Sidu. U f'dawk il-jiem meta Nimrod ra li l-bliet tal-pjanura rribellaw, ġie kollu gburija u għada biex jagħmel gwerra ma' Kedorlaomer. U Nimrod ġema l-prinċpijiet u s-sudditi tiegħu kollha madwar 700,000 raġel
u mar kontra Kedor la Omer. U Kedor la Omer ħareġ biex jiltaqa' miegħu b'5,000 raġel u lestew għat-taqtieqa fil-witt ta' Babel li qiegħed bejn Elam u Sinar. U dawk is-slaten kollha ġġieldu hemm u Nimrod u n-nies tiegħu ġew imħarbta quddiem in-nies ta' Kedor la Omer. U mietu 600,000 raġel min nies ta' Nimrod. U Mardon ibn is-Sultan kien wieħed minnhom. U Nimrod ħarab u mar lura lejn artu fil-mistkija u d-diżunur u kien taħt il-ħakma ta' Kedor la Omer għal ħafna żmien. U Kedor la Omer mar lura f'artu u bat prinċpijiet mill-eżerċitu tiegħu li slaten li kienu jagħmlu madwaru għand Arjok, sultan ta' Elasar u għand Tidal, sultan ta' Gojjim, u għamel pat magħhom u l-kol kienu ubbidjenti għall-ordnijiet tiegħu. U kien fil-15 sena mindu Abram kien ilu jammar fl-art ta' Kanan, jiġifieri 70 sena tal-ħajja ta' Abram, u meta Jahwe dell l-Abram f'dik is-sena u qallu: jien Jahwe li ħriġtek minn Ur il-Kaldin biex natik din l-art bwirt. Għalhekk mela imxi qudiemi u kun perfett u żomm dak li kmandajtek. Għax lilek u lil nislek ħanati din l-art bwirt mixmara Mizraim sa xmara l-kbira Ewfrat. U tiġi għand missirietek fi slim u ta' età tajba. U r-raba' ġenerazzjoni terġa' tiġi hawn f'din l-art u tirrita għal dejjem. U Abram bena altar u sejjaħ isem Jahwe li kien dellu u ġab sagrifiċċji fuq l-artal għal Jahwe. F'dak iż-żmien Abram dar lura u mar Ħaran biex jara lil missieru u lil ommu. U dawk tad-dar ta' missieru u Abram u martu u dawk kollha li kienu miegħu reġgħu lura Ħaran. U Abram għammar f'Ħaran 5 snin. U ħafna minn nies ta' Ħaran madwar 72 segwew lil Abram u Abram għallimhom l-istruzzjonijiet ta' Jahwe u l-modijiet tiegħu u għallimhom biex jarfu lil Jahwe. F'dawk il-jiem Jahwe dell lil Abram f'Ħaran u qallu: ara, jiena kellimtek f'dawn l-20 sena li għaddew u għatlek: itlaq minn artek, minn art walidek u minn dar missierek lejn l-art li jiena urejtek biex nagħtiha lilek u lil uliedek għax hemm f'dik l-art ħambirkek u nagħmlek ġens kbir u nagħmel ismek kbir u fik ikunu mbirka il-ġnus tal-art. Għalhekk issa qum u itlaq minn dan il-post. Int, martek u dak kollu li appartieni lilek u kull wieħed li twieled ġodarek u l-erwieħ kollha li int għamilt f'Ħaran u oħroġhom miegħek il-barra minn hawn u qum u erġa' lura fl-art ta' Kanan. U Abram qam minn hemm u ħal il-martu Saraj u kull ma kien jappartieni lilu u dawk kollha li twildulu f'daru u l-erwieħ kollha li huma kienu għamlu f'Ħaran u ħarġu biex imorru fl-art ta' Kanan. U Abram mar u reġa' lura fl-art ta' Kanan skont kelmet Jahwe. U Lot bin ħuh Ħaran mar miegħu. U Abram kellu 75 sena meta telaq minn Ħaran biex imur lura fl-art ta' Kanan. U ġie fl-art ta' Kanan skont kelmet Jahwe lil Abram. U rama l-arix tiegħu u għammar fil-pjanura ta' Mamri. U miegħu kien hemm Lot bin ħuh u dak kollu li appartieni lilu. U Jahwe reġa' dell lil Abram u qallu: lin-nisel tiegħek jien nagħti din l-art. U hu bena artal lil Jahwe li derlu hemm li għadu sa din il-ġurnata fil-pjanura ta' Mamri. Tmiem il-kapitlu.